Sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spirtu Santu. Amen. Missier qaddis nitolbuk il-lejla biex tibgħat l-Spirtu qaddis tiegħek aħna u ninsabu fit-tħejjija għall-miġja tiegħu nhar il-Ħadd li ġej f'Pentekoste. Ibadda l-Spirtu qaddis tiegħek il-lejla biex jibbuttana ħalli immorru l-Galilija u nitilgħu aħna wkoll fuq il-muntanja mad-dixxipli mal-11 biex bħalhom nagħmlu l-esperjenza tal-laqgħa tagħna ma' jibnek Ġesu fil-kelma tiegħu. U jibatna biex inwaslu l-bxara t-tajba, l-aħbari t-tajba, l-ħolqin kollu, l-ġnus kollha. U biex namdu l-bnedmin din il-taqgħu magħhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Qaddis. Għatina Spirtu Qaddis il-lejla li namlu esperjenza tal-laqgħa ta' veru miegħek. Ħalli aħna wkoll nimtlew bil-preżenza ta' ibnek il-Ażiż li jgħix u jsaltan u jibqa' magħna sat-tmim ta' d-dinja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien
Il-ħdax il-disċiplu telqu lejn il-Galilija u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh inxteħtu quddiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom u qalilhom lili natat kull seta fis-sema u fl-art. Morru mela, għamlu disċipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. U għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajdilkom jien. U għara, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Il-kelma tal-Mulej tifħir lilek Kristu. Il-lejla t-tajba lil-kulħadd u il-festa t-tajba illum hija il-festa tal-absi, il-festa tat-tluħ tal-Mulej fis-sema. U għandna dan il-Vanġelu sabiħ, din il-kelma sabiħa, illi kważi kważi tgħidilna l-maqlub ta' dak li qegħdin niċċelebraw. L-absi jiċċelebra t-tluq ta' Ġesu minn din id-dinja. Waqt li l-Vanġelu tal-lum jispiċċa bil-kliem ta' Ġesu jiena nibqa' magħkom sal-aħħar ta' żmien. Kważi kważi l-absi jimmarka it-tmiem tal-missjoni ta' Ġesu f'din id-dinja. Issa kull ma jemx tagħmelu li toqgħod tisma' dak li jagħmel Ġesu, tirrifletti fuq dak li qal Ġesu u toqgħod bi kwietek tisma' l-kelma tagħha u tiċċelebra l-Ewkaristija. Le, l-Vanġelu tal-lum jgħidilna li mhux talli ma ntemmitx il-missjoni ta' Ġesu, imma talli din il-missjoni ta' Ġesu issa tinsab fil-persuna ta' kull wieħed u kull waħda minna, tinsab fil-komunità Nisranija. Li Ġesu jibgħat morru u waslu din l-aħbar lin-nazzjonijiet kollha, lill-bnedmin kollha. U allura dan it-tluħ ta' Ġesu fis-sema mhux tant kif forsi nistgħu nimmaġinaw aħna. Ġesu li jitbiet minna, anzi huwa bil-maqlub. Is-sinifikat veru ta' din il-festa u li Ġesu jitwaħħad mhux miegħi, mhux miegħek, imma ma' kull bniedem li jeżisti fid-dinja, ma' kull wieħed u kull waħda minna. Anki dawk li ma jemnux fih. Interessanti, danu l-iskop ta' din il-festa, danu l-iskop ta' dan il-Vanġelu, danu l-messaġġ qawwi illi jrid wassalna lih il-Vanġelu tal-lum, il-kelma tal-lum, illi Ġesu mhux talli ma jitbieċ minna, imma talli qiegħed ma' kull wieħed u kull waħda minna, u l-missjoni tiegħu issir il-missjoni tiegħi, il-missjoni tiegħek, il-missjoni ta' kull bniedem. Però passoltu aħna wasalna fl-aħħar qabel ma mxejna triq. Ejja nippruvaw nirriflettu ftit fuq dan il-Vanġelu sabiħ. L-ewwel qabel kollox rridu niftakru li dan hu it-tmiem tal-Vanġelu ta' San Mattew. Wara din il-ġrajja m'hemm xejn fil-Vanġelu ta' San Mattew jispiċċa l-Vanġelu proprju bis-silta li għadna kif smajna. U allura interessanti għax bil-maqlub ta' kotba oħra, il-ktib tal-Vanġelu, mo speċjali l-Vanġelu ta' San Mattew, imma anki l-Vanġeli l-oħra, minn flok li meta tispiċċa taqra inti tagħlaq il-ktieb u tgħid issa l-istorja spiċċat, imma bil-maqlub il-Vanġelu meta tispiċċa taqra jibda kollox. Il-Vanġelu mhux għajr it-tħejjija għall-ħajja ta' veru. Mela mhux it-tmiem ta' rakkont ta' ġrajja, le, imma t-tħejjija ta' ġrajja ta' veru. Il-ġrajja tiegħi, il-ġrajja tiegħek. U dan hu il-Vanġelu li għadna kif smajna. Dan il-Vanġelu jiġi dritt wara il-qawmin ta' Ġesu. Meta Ġesu iqum mill-imwiet, aħna nafu skont San Mattew, ikun hemm it-terremot, is-suldati jaħarbu, Ġesu iqum, imbagħad joħorġu b'dik ix-xnija u x'hekk il-kapijiet tal-lut li ġew id-dixxipli tiegħu serquh bil-lejl, Ġesu iqum u meta jqum jidher lin-nisa. Jidher lin-nisa li dawn jintefgħu warkubtejhom quddiemu u Ġesu jgħidilhom. Morru għejdu lil-ħuti, interessanti din il-kelma ħuti, qed jitkellem għad-dixxipli. Dawn ħutu li kienu ċaħduh, bijawh u ħarbuh telquh. Ħutu imma jgħidilhom Ġesu. Ħutu, aħna ħutu għalih Ġesu. Morru għejdu lil-ħuti biex jistennewni fil-Galilija. Jien niltaqa' magħhom hemmhekk. U dan hu
dak li jiġri fil-Vanġelu tal-lum. F'dak iż-żmien il-11 il-disċiplu telqu lejn il-Galilija u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesù. Mela d-disċipli mhumiex iktar 12 imma huma 11. U San Mattew ma joqgħod iħabbel moħħu biex jerġa' jiġborhom u jaqgħadhom 12 biex in-numru jkun perfett, ħalli n-numru jkun jirrifletti 12 il-tribù ta' Iżrael, jiġifieri prattikament l-irjus il-fundaturi tad-dinja kif kienu meqjusa mill-poplu Ludi le. Imma jħallihom 11. Il-komunità ta' Ġesù hija komunità feruta. Il-komunità ta' Ġesù imamula minn nies dajfa. Il-komunità ta' Ġesù imamula minn nies midinbejn. U minn huma dawn huwa jien huwa jent kull wieħed u kull waħda minna. Ma nistgħux noqogħdu nistennew illi inkunu tajbejn biex imbagħad immorru ħalli niltaqgħu ma' Ġesù. Ma nistgħux nimmaġinaw jew naħsbu illi biex Ġesù jiltaqa' magħna rridu nkunu perfetti. Ma nistax jien naħseb illi għax issa ħallejt il-raġel tiegħi jew ħallejt il-mara tiegħi, issa Ġesù m'għandux x'jaqsam iktar miegħi fil-ħajja. Le, Ġesù jiltaqa' magħhom mhux 12, mhux perfetti, imma 11. Imma 11. Hekk Ġesù illi ma jibżax, anzi, joqgħod attent u jieħu pjaċir jiltaqa' mad-dajjef. Ġesù qalilna kemm il-darba fil-Vanġelu ta' San Mattew minn fejn hu meħud dan il-paragrafu tal-Vanġelu tal-lum. Illi huma ġiex, it-tabib ma jiġix biex ifejjaq lil dawk li huma b'saħħithom, imma jiġi għall-morda. Hekk jekk hawn xi ħadd minna li huma rid, jekk hawn xi ħadd minna li jħossu dajjef, jekk hawn xi ħadd minna li jħossu midneb, allura dan il-Vanġelu huwa lih. Din l-aħbar hija lik, din l-aħbar hija lija. Aħna li aħna 11 m'aħniex 12. U Ġesù fejn jixtieq jiltaqa' magħhom? Jixtieq jiltaqa' magħhom il-Galilija. Hawnhekk għandna dettall interessanti ħafna fil-Vanġelu ta' San Mattew. Għaliex? Għax fil-waqt li l-ġrajiet ta' wara l-qawmien fil-Vanġeli ta' San Mark, San Luqa u San Ġwan, fil-parti l-kbira tagħhom jiġru fil-Ludija, jiġru f'Ġerusalem, barra xi episodju żgħir, San Mattew però jiltaqa' ipoġġi lil Ġesù li jiltaqa' mad-dixxiepli fil-Galilija. Fil-Galilija. Ġesù irxoxt tiltaqa' miegħu fil-Galilija. X'i fisser dan? Li min hi l-Galilija tagħna illi permezz tagħha meta mmorru hemm aħna niltaqgħu verament ma' Ġesù irxoxt. Fi kliem ieħor San Mattew qiegħed jgħidilna illi jekk aħna rridu niltaqgħu ma' Ġesù. Ma' Ġesù ħaj, ma' Ġesù irxuxtat, irridu nerġgħu nibdew naqraw il-Vanġelu. Irridu nerġgħu mmorru l-Galilija minn fejn beda kollox. Il-Vanġelu ta' San Mattew u x'hekk huwa ikkonċentrat fil-parti l-kbira tiegħu, fit-tagħlim ta' Ġesù, fil-missjoni ta' Ġesù, fil-mirakli ta' Ġesù li jagħmel fil-Galilija. Interessanti għaliex dan il-Vanġelu li huwa bbażat propju f'dan il-post Kafarnawm, Nazzaret, Ladira ta' Ġennesaret, Betsajda, jerġa' joħodna propju f'dawn il-postijiet jekk aħna rridu niltaqgħu ma' Ġesù ħaj. Però tista' titla' l-mistoqsija. U ngħidu le, ma jien l-ewwel irrid niltaqa' miegħu ħaj. Jien l-ewwel irrid inkun ċert li wirxoxt imbagħad nibda naqra l-Vanġelu. L-ewwel irrid inkun ċert li l-qawmien tiegħu seħħ tassew. Imbagħad nipprova nifhem x'ritt jgħid fil-kliem li ħallew miktub dawk li kienu dixxipli tiegħu. Le? Le. Ġesù qiegħed jgħidilna proprju biex nimxu bil-maqlub. Jekk aħna rridu niltaqgħu miegħu ħaj, jekk aħna rridu niltaqgħu miegħu irxuxtat, jeħtieġ li nerġgħu immorru l-Galilija. Jeħtieġ li nerġgħu nibdew naqraw il-Vanġelu. Kemm hi sabiħa dil-lidija, kemm hi sabiħa dil-istedina li għamlilna San Mattew permezz ta' dan il-Vanġelu. U verament jiena naħseb illi kull min reġa' beda jaqra l-Vanġelu, naħseb illi xi ftit jew wiesq jista' jgħid illi beda jiltaqa' ma' Ġesù ħaj. Jiena qed niftakar issa, propju issa, hekk niftakar fit-tieni sena tiegħi tas-seminarju, meta kont seminarista, għadni qed inħejji ruħi biex insir saċerdot, kont għaddej minn żmien ta' diffikultà, żmien ta' kriżi. U niftakar wieħed mill-proponimenti li għamilt f'dak iż-żmien kien
illi naqra l-Vanġelu u l-Vanġelu ta' San Matteo. Niftakarni fil-kappella flaxija fit-tard bil-lejl ma kien ikun hemm ħadd u kont naqra kuljum silta żgħira u noqgħod nirrifletti fuqha. E kiena naħseb illi mhix l-esperjenza tiegħi biss, imma l-esperjenza ta' kull min qabad f'idejh dan il-ktieb sagru, din l-aħbar tajba, beda jqalleb fija, beda jaqra fija. Hekk naħseb li għall-esperjenza ta' kull wieħed u kull waħda minna. Illi missejna mal-Vanġelu, illi bil-mod il-mod nibdew niltaqgħu anki jekk mill-bogħod, anki jekk fil-imċajpar, anki jekk fis-sħab, nibdew niltaqgħu ma' Ġesu irxuxtat. Imma mhux biss ridu morru l-Galilija, imma ridu nitelgħu fuq il-muntanja. U li min din il-muntanja għax jerġa' mhux fuq muntanja, imma marru fuq il-muntanja fejn ordnalhom Ġesu. U li ma kienet din il-muntanja illi ordnalhom Ġesu. Jekk fil-Vanġelu ta' San Matteo il-muntanja per eċċellenza hija il-muntanja ta' kapitlu 5, il-muntanja tal-beatitudnijiet. Il-muntanja li fuqha Ġesu, kif jgħidilna San Matteo, iqum bil-wieqfa u jibda isejjaħ imberkejn ħenjejn lil diversi nies lil dawk li huma dixxippli tiegħu. Jibda jagħmel ritratt, tipitter ipinġi ritratt tal-bniedem perfett, ta' min hu l-bniedem skont il-qalb ta' Alla, ta' min hu l-bniedem illi huwa tassewwi ben ta' Alla, ħenjejn il-foqra fl-ispirtu, dawk li ma jintrabtux mal-ħwejjeġ tad-dinja, għax tagħhom jissaltna ta' smewijiet u jkomplihom kollha kemm huma Ġesu. X'irid jgħidilna San Matteo meta jgħidilna li dawn id-dixxiepli ma rrumux biss il-Galilija imma telgħu fuq il-muntanja. Qiegħed jistedilna San Matteo biex mhux biss naqraw il-Vanġelu, mhux biss immorru l-Galilija b'moħħna bl-immaġinazzjoni tagħna, imma nitelgħu fuq il-muntanja billi nipprattikaw, billi nippruvaw ngħixu fil-ħajja tagħna ta' kuljum il-beatitudnijiet. Nippruvaw ngħixu skont dan il-bniedem ġdejt, skont dan ir-ritratt il-ġdejt tal-iben ta' Alla kif ipittru Ġesu fil-Vanġelu f'kapitlu 5. Hekk mhux ta' bxejn li dan id-diskors tal-muntanja, wieħed mill-iktar diskorsi famużi tal-Vanġelu ta' San Matteo, jispiċċa bit-tixbija tad-dar mibnija fuq ir-ramel u d-dar mibnija fuq il-blat. Għaliex, jgħidilna Ġesu, illi l-bniedem li jisma' l-kelma u jpoġġiha fil-prattika, iwettaqha, huwa bħal dak ir-raġel li bena daru mhux fuq ir-ramel imma fuq il-blat. U nefħu l-irwiefen, ġew il-widien, ħabtu fuq dik id-dar. Imma dik id-dar billi kienet mibnija fuq is-sot baqgħet sħiħa, ma weqgħetx. Differenti mill-bniedem li jibni daru fuq ir-ramel, il-bniedem li jisma' l-kelma, illi jmur il-Galilija u ma jitlax fuq il-muntanja u ma jpoġġiex fil-prattika, jibħal dar mibnija fuq ir-ramel. Jonfħu l-irwiefen, jiġu l-widien u jkaxkruha lil dik id-dar u l-ħerba tagħha tkun kbira, jgħidilna Ġesu. U allura jekk aħna rridu nagħmlu esperjenza ta' Ġesu irxuxtat, ta' Ġesu ħaj, hemm bżonn tassew, hemm bżonn tassew mhix biżejjed l-Ewkaristija, mhix biżejjed il-Quddiesa, hemm bżonn tassew li mmorru l-Galilija, hemm bżonn tassew li kull wieħed u kull waħda minna jsir iktar mitla tal-Vanġelu tal-aħbar it-tajba. U nitelgħu fuq il-muntanja, nippruvaw npoġġu fil-prattika dak li jitlobna Ġesu. Hemm bżonn tassew, aħna hemmhekk nibdew mill-bogħod, forsi fl-imċajpar nagħmlu esperjenza ta' Ġesu irxuxtat, ta' Ġesu ħaj. Kif rawh interessanti għax meta jmorru l-Galilija, meta jitilgħu fuq il-muntanja li Ġesu jarawh irxuxtat. Kif rawh inxteħtu quddiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Hekk kemm hi sabiħa din il-frażi, kif rawh. Hawnhekk għandna dak il-verb li ġieli semmejna fil-lekzju divina l-verb oraw. Oraw jiġifieri meta inti mhux biss tara b'mod superfiċjali il-verb blepo, tara ħarsa ħafifa, blepo, le, imma oraw u meta inti tintuwixxi, meta inti tinduna, meta inti taraf, meta inti minn barra bl-għajnejn tal-ġisem, tara bl-għajnejn tal-moħħu tal-qalb. Oraw, tintuwixxi, tinduna, li huwa l-mulej u tinxteħet quddiemu. Hekk il-proskinesis bil-Grik, dan il-verb hekk sabiħ dak li għamlu l-maġi meta jiltaqgħu ma' Ġesu tarbija jinxteħtu wiċċhom fl-art u jadurawh.
dak li jagħmlu diversi nies fil-Vanġelu ta' San Matteo, wara li Ġesù jfejjaqhom jinxtieħtu wiċċhom mal-art u jadurawh. Hekk għaliex, għaliex nadurawh lil Ġesù? Għax il-bniedem meta jiltaqa' ma' Ġesù, meta jara lil Ġesù rixxuxtat, jiltaqa' ma' dak li veru jħoss, ma' dak li veru għandu bżonn. Iħoss li jiltaqa' ma' dak li veru kien jixtieq. Iħoss li jiltaqa' ma' s-sodisfazzjon tax-xewqat, tal-bżonnijiet, tal-ideali kollha li jista' jkollu l-bniedem. Meta l-bniedem jiltaqa' ma' Ġesù. Imma interessanti, għax flimkien ma' dan is-sens ta' meraviglia, ma' din l-adorazzjoni, ma' din il-qima hemm ukoll id-dubju. Hemm ukoll id-dubju. Għalkemm xi wħud iddubitaw. Hekk traduzzjoni litterali ta' dan il-Vanġelu tista' tiftihom ukoll mod ieħor. Inxtieħdu quddiemu u iddubitaw. Mhux biss xi mhux ma tfissirx biss li xi wħud setgħu iddubitaw kif għandna fit-traduzzjoni tal-Malti. Imma tfisser, tista' tfisser ukoll il-waqt li kienu qegħdin iqimuhu jadurawh fl-istess waqt iddubitaw. U din hija esperjenza importanti għal kull wieħed u kull waħda minna. Għaliex importanti? Għaliex importanti? Għax jekk aħna flimkien mal-fidi, mal-fiduċja tagħna f'Ġesù, ma jkollniex id-dubji naqgħu fil-fundamentalizmu, naqgħu fl-integralizmu. Xiġifieri. Naqgħu f'ħafna żbali li forsi fihom waqajna fil-passat. Li kulħadd irid jara u jemmen dak li naraw nemmnu aħna bil-fors. Illi ħadd ieħor żbaljat u aħna qegħdin fit-tajjeb u la qegħdin fit-tajjeb u ħadd ieħor żbaljat allura m'hemmx wisa m'hemmx posta li ħadd ieħor. Dak li ngħidulu l-integralizmu reliġjuż, il-fundamentalizmu reliġjuż. Hekk ħafna drabi dan din hija esperjenza li nagħmlu fl-adolexxenza. L-adolexxenti tarawhom meta tistaqsihom mistoqsija xtejt li għal missirek, xtejt li għal ommok. Missiri jew jidealizzahu jgħidlek li hu persuna tal-ġen, jew inkella jitfgħu fl-infern u jgħidlek li hu persuna ta' min jarmija. Persuna li mhix persuna tajba. Jew tajjeb jew ħażin. Ħafna drabi aħna wkoll hekk jiġrilna fil-ħajja tal-fidi, imma l-ħajja tal-fidi tagħna mhix hekk. Il-ħajja tagħna tal-fidi verament ħajja fis-sħab. Iħajja ta' fidi ma' fl-inċertezzi, fil-dubji. U għaliex importanti d-dubji fil-fidi tagħna? Għax jekk m'għandniex dubji, aħna ma nistaqsux. Jekk m'għandniex dubji, ifisser li fina ma baqax wisa biex inkomplu nikbru, biex inkomplu nitalmu, ma ninsewx. Illi l-bniedem jikber frott il-kriżi, ma ninsewx. Anki fiżikament, aħna nikbru frott il-kriżi. Psikoloġikament, spiritwalment, dejjem hekk kien. Dejjem hekk kien. Mil-krizi tiġi l-ħajja l-ġdida. Mil-krizi jiġi l-qawmien. Mid-dubju tiġi verità ġdida. Mid-dubju tiġi fidi ġdida. Għatta fiduċja ġdida. U allura din id-dinamika ta' dubju u fiduċja importanti fil-ħajja ta' kull nisrani. Interessanti għax min jgħix din id-dinamika ta' dubju u fiduċja allura jmur il-Galilija. Allura jfittxu lil-Ġesù fil-kelma. Allura jiprova jgħix lil-Ġesù fuq il-muntanja. Jiprova jgħixhom il-bjatitudnijiet. Ħafna drabi min jippretendi jew li jkollu ċertezzi xiġrilu. Min jippretendi li jkollu ċertezzi dwar il-fidi jew isir fundamentalista. Allura kif qed ngħid jien. Għaliex għax ma jistax jirriskja li xi ħadd u fi kriżi. Għax tant miskin iħossu insikur dajjef, illi bil-forsi li taqabbad ma' ċertu ċertezzi u jsiru l-bandira tiegħu jekk ma jsirux ukoll l-arma li jsawwad biha. Hemm ħafna drabi. Allura jew min ma jkollux min ikun insikur, min jgħix din l-esperjenza ta' tbatija fl-istess ħin tal-insikurezza, jew qabbad ma' veritajiet u alla ħares xi ħadd jipprova jpoġġiomlu fi kriżi. Jew inkella ma jagħtix każ. Jew inkella jabbanduna kollox. Jew inkella jgħid ma nafx u ma jkunx irid jaf. Imma mhux hekk id-dinamika tal-fidi. U din mhix biss dinamika marbuta mal-esperjenza tal-fidi, imma marbuta wkoll mal-esperjenza ta' kull tip ta' growth, ta' kull tip ta' maturità fil-bniedem. Il-maturità fiżika, il-maturità psikika, il-maturità intellettwali. Immaġinaw student li jgħidlek jinnaf kollox. Veru jaf kollox? Veru jaf kollox? Għaliex, għaliex importanti li kollu ċertezza
jew li jivvinta ċertezza jgħix bl-illużjoni li għandu ċertezza ħalli l-inċertezzi li għandu forsi fl-inkonxju tiegħu ma jinkwetax, ma jdejqux. Allura jien naf kollox, toqgħod tgħidli biex immur nistudja għax jien naf kollox. Interessanti din id-dinamika hekk tal-inċertezza, tad-dubju u l-fidi. Kemm importanti fil-mixja tagħna. Aħna u mexxejn lejn il-muntanja. Aħna u mexxejn biex niltaqgħu mod sħiħ ma' Ġesu irxu xtat. Il-maqlub ta' din id-dinamika huwa l-fundamentalizmu. Jew inkella il-lesefer, ma nagħtix każ. Għalija l-fidi ma jimportanix. U forsi din ir-raġuni għalfejn ħafna ma jagħtux każ tal-kelma talla. Mhux tant għaliex aħna ħżiena, mhux tant għaliex ma jinteressanix Ġesu le, imma forsi minħabba din id-djufija. Minħabba din id-djufija fil-qalb tagħna. Però Ġesu xorta waħda anki lil dawk, anki lilna meta rridu ċertezzi, meta nabbandonawh, meta nitilquh, anki lilna wkoll jiġri warajna, ifittixna, bħalma dejjem jiġri wara n-naġa li titlaqlu, wara n-naġa li tintilflu. U dan irid jagħmlu permezz tagħna, permezz tiegħi, permezz tiegħek, issa naraw il-qudiem fil-Vanġelu. U allura Ġesu jersaq ikellimhom kemm isabiħa. Hekk ippruvaw immaġinaw ix-xena. Mela daw jitelgħu fuq il-muntanja u Ġesu jersaq. Jersaq hu ikellimhom. Ġesu jersaq hu. Alla tagħna mhux alla fil-bogħod. Alla tagħna għalkemm aħna ngħidu llum tela s-sema. Imma mhux biex jitbiet minna, le, imma biex jersaq lejna. Interessanti kemm hu differenti dan Ġesu minn Alla tal-Antik Testament. Alla tal-Antik Testament biex tasal ħdejh, jekk kien jirnexxielek tasal, kien hemm ħafna reċinti, kien hemm ħafna ħitan. Mhux lakemm tasal ħdejn Alla, mhux lakemm tmur tasal ħdejh. Ippruvaw immaġinaw biss kif kien it-Tempju ta' Ġerusalemm, għandna spjanata kbira, pjazza kbira, li fiha seta' jidħol kulħadd. Imma mbagħad kien hemm ċint, kien hemm fens, illi minnu l-ġewwa ma setgħux jidħlu l-pagani, kienu jgħidulu l-ħajt tal-ġentili. Il-pagani ma setgħux jidħlu, setgħu jidħlu l-irġiel u n-nisa lut, imma minnu l-ġewwa minn dan il-ħajt, il-pagani dawk li ma jemlux ma kellhomx ċans jidħlu. Imbagħad jerġa' kien hemm ħajt ieħor illi minnu l-ġewwa setgħu jidħlu biss l-irġiel, in-nisa ma setgħux jidħlu. Imma mbagħad sa x'intasal fiċ-ċentru tat-Tempju ta' Ġerusalemm kien hemm ħajt ieħor illi minnu l-ġewwa laqas l-irġiel kollha ma setgħu jidħlu, imma setgħu jidħlu biss is-saċerdoti. Imbagħad jerġa' kien hemm ħajt ieħor illi minnu l-ġewwa lanqas biss is-saċerdoti kollha ma setgħu jidħlu imma s-saċerdoti l-kbir. U meta? Darba f'sena fil-Jom Kippur. Alla tal-Antik Testament u Alla li ma tilħqux. Alla li taqta' qalbek biex tiltaqa' miegħu. Ġesu, Alla tal-Ġdid Testament u dak li jersaq lejna. Dak li neħħa kull tip ta' ħajt bejnu u bejna. M'hemmx ħitan bejn Alla u bejna. M'hemmx ħitan. U lanqas hemm intermedjarji. Lanqas hemm intermedjarji. M'hemm bżonn ta' bridges. Imma tista' tiltaqa' int direttament ma' Alla. Dan hu l-iskop tal-komunità li temmen, l-iskop tal-Knisja. Biex tgħin lill-bniedem jadura lil Alla fl-ispirtu fil-verità. Mingħajr medjazzjoni, hekk din hija hekk xi ħaġa sabiħa, illi jisħaq fuq għall-Konċilju Vatikan it-tieni meta jitkellem fuq il-Knisja. Il-Knisja tinsab għas-servizz tal-bniedem biex tgħinu jiltaqa' ma' Alla. Mena il-Knisja mhix il-ħajt bejn Alla u l-bniedem. Jekk il-bniedem ma jmurx il-Knisja ma jiltaqax m'Alla. Mhux il-ħajt, le, imma l-bridge il-Knisja tgħin lill-bniedem jiltaqa' ma' Alla. Imma jiltaqa' ma' Alla fil-ħajja tiegħu ta' kuljum. Għaliex għax Alla stess f'Ġesu jersaq lejna. U interessanti għax mhux biss jersaq imma ikellimhom. Mhix esperjenza ta' Ġesu li jersaq lejna u ikellimna kull darba li aħna niftħu l-Iskrittura, kull darba li aħna nqalbu mmorru l-Galilija, mhix esperjenza ta' Ġesu li jersaq ikellimna, jersaq lejna. U x'jgħidilna Ġesu? X'jgħidilhom il dawn id-dixxipli? Natat lili kull seta fis-sema u fl-art. X'jiġifieri natat lili kull seta fis-sema u fl-art? Issa warbu minn nofs, għadu attenti għax innikmanda kollox,
sibkom hemm, araw kif titkellmu, jaraw kif iġibu ruħkom miegħi, għax jiena għandi l-power fidejja, assolutament mhux hekk. Li min din l-eksosija, il-kelma griega biex tgħid seta. Li min din is-seta? Li ngħatat lil Ġesù fis-sema hija s-seta tal-qadi. Hija s-seta li jmut għal kulħadd, hija s-seta li jagħti ilu nnifsu, hija s-seta li jħobb. Din hija s-seta li ngħatat lil Ġesù. U din hija wkoll is-seta li Ġesù jixtieq jaqsam magħna, jixtieq jagħtina. Meta jgħidilna, meta jgħid lid-dixxipli morru, morru. Il-kelma morru jibbuttana Ġesù. Jistimurana Ġesù biex inqumu u nimxu, biex nħorġu, biex ma nibqgħux bil-qiegħda, biex nagħmlu xi ħaġa, morru, morru. Biex ma nibqgħux passivi, biex nieħdu l-inizjattiva, morru. Għalfejn, minn fejn tiġi din il-ħtieġa li nqumu li morru għax id-dinja għandha bżonn ta' ħafna mħabba, għax id-dinja fqira mill-imħabba, għax id-dinja għandha bżonn tisma' li xi ħadd iħobba b'xejn, li xi ħadd qed jagħti kontinwament ħajtu għalija, li xi ħadd fdija lid-dinja permezz ta' demmu, permezz tal-għotja ta' ġismu. Għalhekk ġesu jgħidilna morru, morru mela, u għamlu dixxiepli mill-ġnus kollha. Kemm hi sabiħa, għamlu dixxiepli mill-ġnus kollha, kemm jafdalna affarijiet sbieħ Ġesù. Mela, jiġifieri għamlu dixxiepli. Għamlu dixxiepli mill-ġnus kollha, ħalli kulħadd jimxi warajja. Mela kollha kemm aħna nimxu wara Ġesù. M'hemmx min diġà wasal u qed jikkmanda jew jordna jew jobbliga lil ħadd ieħor biex jasal. Le, imma l-koll kemm aħna, il-koll kemm aħna, knisja, anki nies li ma jemnux, anki nies li għandhom reliġjonijiet oħra. Il-koll kemm aħna msejħin biex inkunu dixxiepli ta' Ġesù. Kulħadd, kulħadd, anki l-Papa, kulħadd huwa dixxieplu ta' Ġesù. Ħadd huwa, ħadd m'għandu f'idejh diġà lil Ġesù u allura jista' jagħtih il-ħadd ieħor għax qiegħed diġà f'idejn xi ħadd. Le, imma kollha kemm aħna, il-koll kemm aħna dixxiepli ta' din il-kelma, il-koll kemm aħna nimxu wara din il-kelma, il-koll kemm aħna nimxu wara Ġesù, il-koll kemm aħna għandna bżonn ta' din l-imħabba inkondizzjonata. Li taħfrilna li tgħinna nżommu fuq saqajna. U allura bir-raġun il-koll kemm aħna meta nixxerjaw meta naqsmu minn din l-imħabba, meta morru l-Galilija u nitilgħu fuq il-muntanja u niltaqgħu ma' Ġesù ħaj, allura bir-raġun aħna wkoll inkunu nixtiequ illi kulħadd jagħmel din l-esperjenza sabiħa. Mingħajr ma nubbligaw, mingħajr ma nisfurzaw, ma naqgħux fil-fundamentaliżmu, fir-radikaliżmu. Le, imma nħallu kulħadd fil-libertà. Imma kulħadd u għam sejjaħ biex isir dixxieplu il-ġnus kollha. San Mark jgħidilna li l-ħolqien kollu saħan sitra, mhux il-ġnus biss, mhux il-bnedmin biss, imma l-ħolqien kollu, anki l-ġebel, is-siġar, il-muntanji, il-ħolqien kollu irid jimxi wara Ġesù. Għaliex għax meta l-bniedem jimxi wara Ġesù, igawdi il-ħolqien kollu. Hekk dan jgħidulna l-Papa llum taħbad il-ħames sena mill-enċiklika li l-Papa ħareġ fuq l-ambjent. Dik l-enċiklika li fuqha il-Papa jagħmel enfasi kbira li għandna bżonn li nieħdu ħsieb id-dinja. Għandna bżonn li nieħdu ħsieb id-din id-dar tagħna. Jekk forsi anki dak li qed jiġri bħalissa. Forsi huwa frott ta' anki traskuraġni min-naħa tal-bniedem il-mod kif jieħu ħsieb id-dinja. Aħna li sibna d-dinja, din id-dar fejn noqogħdu, obbligati li nħalluha din id-dar aħjar milli sibnija biex nadduha lil ta' warajna. Jekk ma nħallux in-negozju, ma nħallux il-flows, ħafna drabi minħabba l-flows, ma nibqgħux nirrispettaw lanqas l-ambjenta madwarna. Inkissru id-dar fejn aħna stess iridu ngħixu, neqirdu l-arja li aħna stess iridu nirrespiraw. Li aħna stess ridu nejxu bija. Dan huwa li jgħidilna l-Papa fl-enċiklika tiegħu ta' ħames snin ilu, Laudato Si. Jew nitolbuh verament lil mulej illum li jibatna biex nagħmlu dixxiepli mill-ġnus kollha, mill-ħolqien kollu, biex neħduha bis-serjetà din l-aħbar it-tajba li jagħtina l-Papa. Jekk anki d-dinja stess
f'din il-pandemija li qegħdin ngħixu. Reġgħet dare, tanki xjenzjati stess. Reġgħu daru fuq dan id-dokument profetiku li jitkellem dwar din id-dar li aħna ma tantx qegħdin nieħdu ħsieb għaliex għax omja, omja bil-flus u x'hekk. Forsi kienu kif jaf kulħadd il-gvernijiet l-iktar l-Amerikani u l-gvern Ċinejs l-inqas li taw każ tal-ekoloġija, tal-mod ta' kif nistgħu nieħdu ħsieb id-dinja. Jekk forsi huma ż-żewġ pajjiżi flimkien mad-dinja kollha li qegħdin inbagħtu mhux hekk minħabba n-nuqqas ta' attenzjoni lejn il-ħolqien. U Ġesu jibgħat lid-dixxiepli tiegħu mhux biss biex jagħmlu dixxiepli mill-ġnus kollha, imma jgħidilhom kif billi jagħmduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. U wkoll billi jgħalmuhom iħarsu dak kollu li ordinalna hu. Mela Ġesu jixtieq li aħna nqumu u jmorru nagħmlu dixxiepli mill-ġnus kollha. Kif mhux billi noqogħdu nippritkaw u billi noqogħdu ngħidulhom u billi nippruvaw nikkonvinċu n-nies le, isemgħu kif. Billi nagħmlu fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Tgħidu li x'se nagħmlu ħammorru nxarbu li rjus bl-ilma? Le. Il-kelma ta' ammet ifisser tarraq. Ant interessanti għax hemm żewġ kelmiet biex tgħid tammet bil-Grieg, hemm il-kelma babto jew il-kelma baptizzo. Il-kelma babto tfisser taddas, tniżżel wit-tella. Imma l-kelma baptizzo ifisser terreq u tħalli hemm isfel taħt l-ilma. U din hija l-kelma li qed juża Ġesu fil-Vanġelu ta' San Mattew, terreq u tħalli hemm isfel. Fejn se terreq? Fil-Missier, fl-Iben u fl-Ispirtu Qadis. Fejn se terreq? Fil-Galilija u fuq il-Muntanja. Hemmhekk se terreq. Ner u falla. Meta? Meta aħna nagħmlu l-esperjenza tal-laqgħa tagħna ma' Kristu rxoxt. Meta ner u falla? Meta l-ħajja tagħna jibda jkollha dan is-sens, dan is-sinifikat, dan is-sinifikat trascendenti, spiritwali. Aħna maħniex sempliċement bnedmin mamula minn ġilda minn ftit laħam u minn Adam, imma aħna l-kull kemm aħna qulit il-Missier. Imsejħin biex ngħixu l-imħabba ma' xulxejn. Imsejħin il-kull kemm aħna biex noħolqu komunità ġdida, biex noħolqu knisja, biex noħolqu komunità li temmen. Imsejħin biex imbagħad il-kull kemm aħna d-dinja kollha flimkien ingawdu lill-Missier għal dejjem fl-eternità. Dan ifisser tammet. Dan ifisser ta' terreq fil-Missier, fil-Iben u fil-Ispirtu Qaddis. U dan kollu aħna ngħixuh fir-ritt tal-Mamudija, dan jfisser ritt tal-Mamudija. Ritt tal-Mamudija u sempliċiment il-bidu, u sempliċiment sinjal ta' dak li tfisser tassew terreq fil-Missier, fil-Iben u fil-Ispirtu Qaddis. Terreq fil-Missier, tkun taf li inti ben tal-Missier, tgħix b'din il-konsapevolezza. Il-kol kemm aħna ngħixu bil-konsapevolezza li aħna wlied ta' ġenituri u nafu x'ismu missierek, taf x'ismu missierek u taf x'isimha ommok. Ma din il-konsapevolezza li tikollok ukoll l-awareness, il-konsapevolezza li inti jiben tal-Missier. Il-kol kemm aħna ngħixu bil-konsapevolezza li aħna wlied ta' żewġ ġenituri. Imma l-kol kemm aħna rridu ngħixu wkoll bil-konsapevolezza li aħna wlied inti jiben ta' dan il-Missier. Hekk ifisser tgħix fil-Missier, tgħix fl-Iben. Ifisser tinduna taraf illi minn barra ħutek tad-demm u l-laħam għandek ħutek oħrajn, ħutek fil-fidi, u li toħra aħwa oħra. Imma fuq kollox għandek il-ħuk il-kbir, l-Iben tal-Missier, lil-Ġesu, illi jixtieq li jikber fejk, jixtieq li inti tikber fih, ħalli tintraba tiktar mal-Missier. U dan kollu jagħtihulna jgħinna nagħmluh bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis. Dak ifisser titammet fil-Missier, fil-Iben u fl-Ispirtu Santu. U allura li aħna nagħmlu dixxiepli mhux tant imorru nħampqu, mhux tant imorru nippritkaw, mhux tant imorru ngħidu, le, imma ngħixu din l-esperjenza. Imma ngħixu tassew bħala qulit tal-Missier, bħala aħwa tal-Iben, bl-enerġija u bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis. Hija aktar pritka magħmula bil-ħajja, bl-esperjenza tal-ħajja, mhux tant bil-kliem.
U għal-muwom ikompli Ġesu. Għal-muwom iħarsu dak kollu li jordnajt il-komien, u għankijaw. Għal-muwom iva bil-klim, forse bħalma etnamelin il-lejla bħalissa. U bħalma jamlu miegħi ħafna nies. U bħalma namlu ma xulxejn il-kol kemm aħna meta nippruvaw nitgħallmu xi ftejt dwar il-kelma tagħha. Imma mhux dik l-iktar importanti. Imma nagħlmuhom bl-esperjenza tal-ħajja tagħna. Nagħlmuhom bix-xhieda tagħna. Hekk tiġi f'moħħi dik il-ġraja sabiħa ta' San Franġisk meta qabad lill-Fra Leone. U għallu Fra Leone imxi miegħi kienu l-kunvent għallu imxi miegħi ħammorru nippritkaw. U dawn għamlu mixja twila. U dan Fra Leone bejn u beruħu jgħid imma kemm se ndumu, fejn se naslu, fejn se mmorru nippritkaw. U għamlu kważi nofstanar iduru ma' toroq ta' Assisi u reġgħu lura daħlu d-dar. U dak dar fuq San Franġisku għallu Franġisku għallu inti insejt li kellna mmorru nippritkaw. U Franġisku jidur fuq Fra Leone jgħidlu iwi għamilnija l-pritka, għamilnija l-pritka. Għamilnija bil-ħajja tagħna, sempliċiment bil-mod kif nimxu. Sempliċiment bil-mod kif nejxu fil-preżenza tal-oħrajn. Din hija l-pritka. U b'dan il-mod Ġesu jixtieqna li aħna nagħlmu lill-oħrajn iħarsu il-kmandamenti li jordnalna hu. U li min huma dawn il-kmandamenti li jordnalna Ġesu, dak li jordnajtilkom jien. Il-kmandament tal-imħabbi ma mhux biss. Għal San Matteo importanti anki l-kmandamenti l-oħra. Fil-waqt li pereżempju għal San Ġwan kif rajna il-ħfirdut li għaddew, il-kmandament tal-imħabba hu l-uniku, l-aqwa, l-ikbar, waħdu bħala kmandament. Imma għal San Matteo li forsi qed jgħix ma' nies bħalna dajfejn, jaf li għadhom ma waslux fil-quċċata tal-ħajja morali, tal-ħajja nisranija, li għall-imħabba tal-otja, l-agape, kif isejħilha San Ġwan. Għal San Matteo importanti wkoll il-kmandament iż-żgħar, tikdiebx, tisraqx. Allura għalhekk jgħidilna Ġesu fil-Vanġelu ta' San Matteo biex immorru nalmu dak kollu li jordnalna hu, il-kmandamenti kollha li jordnalna hu. Sintendi biex imbagħad naslu bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis biex inħobbu kif jitlob minna Ġesu fil-Vanġelu ta' San Ġwan l-ogħla kmandament, l-ikbar kmandament biex inħobbu lil xulxejn kif iħobbna hu. U l-Vanġelu jispiċċa ċertifikat, missjoni sabiħa. U għara jina maqom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Għaw xi ħadd li qed waħdu l-lejla d-dar jisma' dan din il-lezzjoni divina, u forsi qiegħed iħossu waħdu. Għaw xi ħadd li forsi jkollu momenti ta' solitudni qawwija profondi, anki jekk forsi miżewweġ bit-tfal jew miżewġa u bit-tfal. Għaw xi ħadd minna li kultant iħossu anki waħdu ġofolla nies għax iħossu differenti. Jekk ftakar f'din is-sentenza, jew aħjar ftakar f'din il-verità, jew aħjar ftakar f'din il-preżenza, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Interessanti għax il-Vanġelu ta' San Matteo huwa l-Vanġelu tal-Immanuel, jekk tiftakru fl-ewwel kapitli, għandna fl-ewwel kapitlu proprju għandna dik il-profezija sabiħa u x'hekk. Ix-xebba jsirhom u jkollha jben u ssemmih Immanuel. Li bil-sinna jfisser alla mana, e kibda l-Vanġelu, alla mana, alla li mandux barrieri, alla li mandux ħitan, alla li mandux fensijiet, u ċnot palma kellom il-lut sa' kem jaslu fit-tempju ta' Ġerusalem, imma allu għamana, allu għamijek, allu għamijej, allu għama kull wieħed u kull waħda minna. Imbagħad fil-Vanġelu ta' San Matteo dejjem, insibu kemm il-darba anki fil-fejqan ta' uħud mil-morda li fejjaq Ġesu, l-assikurazzjoni li Ġesu jgħamlilhom li hu jkun magħhom, li mhux se jħallihom, anki jekk jitbehdu minnu hu se jibqa' magħhom. Imma wkoll għandna dik il-frażi sabiħa fil-komunità nisranija, fil-komunità li għalihom miktub il-Vanġelu ta' San Matteo, ma ninsewx li l-Vanġelu ta' San Matteo jissejjaħ ukoll il-Vanġelu tal-komunità nisranija. Meta Ġesu jgħid li d-disċipli tiegħu fejn hemm tnejn jew tlieta miġburin fismi hemm jien qiegħed f'nofshom. Ġesu mhux inbiet minna. Jekk qegħdin niċċelebraw illum it-tlugħ tiegħu fis-sema, qegħdin niċċelebraw fuq kollox it-twaħħid tiegħu ma' kull wieħed u kull waħda minna. Ġesu jitla fis-sema biex fiżikament jitbiet minna ħalli spiritwalment imma realment
mod ta' veru ikun ma' kull wieħed u kull waħda minna kull imkien u f'kull żmien. Kieku baqgħu fiżikament, Ġesu ma setax ikun kull imkien u f'kull żmien ma' kull wieħed u kull waħda minna. Ma setax. Imma spiritwalment fil-verità, Ġesu qiegħed kull imkien ma' kull wieħed u kull waħda minna. Però aħna x'iridu nagħmlu biex nagħmlu din l-esperjenza. Interessanti. Rridu nerġgħu morru l-Galilija u nerġgħu nibdew tilejn il-muntanja. Din hija l-kundizzjoni. Ngħixu bħalli kieku f'ċiklu il-ħajja tagħna, ċiklu progressiv. Imorru l-Galilija, ngħixu l-bjatitudnijiet, niltaqgħu ma' Ġesu r-xuxtat. Nerġgħu morru l-Galilija, interessanti, dak li għamlu d-disċipli fil-Vanġelu tal-lum. Nerġgħu morru l-Galilija biex nagħmlu oħrajn disċipli ta' Ġesu jitgħamdu jerqu fil-missier fl-Iben u fl-Ispirtu Qaddis. Nitelgħu fuq il-muntanja permezz tal-esperjenza tal-ħajja tagħna dan kollu nagħmluh bix-xhieda għadna kif għedna u nerġgħu niltaqgħu ma' Kristu l-xogħol. Sakemm niltaqgħu miegħu fl-aħħar fil-glorja għal dejjem. Filosfu Ġermaniż Anar li kien disċiplu ta' Heidegger wieħed mill-filosofi l-kbar tas-seklu 19 u 20, bidu tas-seklu 19 u 20. Dan Anar, waqt li Heidegger kien jgħid il-bniedem miskin jgħix bl-illużjoni illi se jibqa' ħaj li jmut, imma Anar li kien disċiplu ta' Heidegger imma fl-istess ħin li kontradiċih. Joħroġ bl-espressjoni li l-bniedem jaf biss jitwieled, il-bniedem ma jafx imut. U Lacan, filosofu ieħor Franċiż u psikanalista Franċiż jgħid li minn kull kriżi, minn kull mewt fil-bniedem toħroġ il-ħajja. Il-bniedem mhux imsejjaħ għall-mewt, imma msejjaħ għall-ħajja. Dan qalulna Ġesu qabel, imma forsi aħna għandna bżonn, aħna dajfin, iżdajfin. Allura għandna bżonn ta' dawn il-paletti, ta' dawn is-supporti anki ta' xjenzi umani li jgħidulna isma' mexjin fi triq it-tajba. Isma' afda ma jimpurtax ikollok id-dubji, afda ma jimpurtax għax jiġu il-mistoqsijiet, anzi il-mistoqsijiet jiġu biex nikbru fil-fidi. Ma ninsewx li l-mulej tela mhux biex jitbiet minna, imma biex jitwaħħad magħna. Intemmu din il-lezzjoni divina l-lejla permezz ta' innu l-ascensjoni jekk li jistieden li l-kull wieħed u kull waħda minna nagħmlu l-esperjenza ta' tluħ fuq il-għolja, nitilgħu fuq il-muntanja, għax hemm tassew nistgħu naraw lill-Kristu l-xogħol. Il-lejl it-tajjeb.
can hold us back.